Skont rapport fuq il-ġurnal The Malta Independent, impjegati tal-Ene Malta kienu joffru li jbabsu l-smart meters lill-individwi sabiex jirċievu kontijiet orħos tad-dawl. Dawn il-ħaddiema kienu jitolbu kumpens ta' madwar 2,000 euro. Iżid jirrapporta l-artiklu fuq il-ġurnal. Fil-waqt li mal-1000 individwu aċċetta din l-hekk imsejħa offerta, numru sostanzjali ta' individwi ma daħlux għaliha. Et il-mistoqsija wkoll jekk dawk li babsu l-smart meters kellhom x'ammont sostanzjali ta' siġilli żejda. Dawk li rnexxielhom ibabsu l-smart meters bil-fors kellhom ikissru s-siġilli jiġi ma' kull meter. Skont kelliema tal-Ene Malta, lanqas uffiċjali mill-korporazzjoni stess ma setgħu jiftħu l-meters mingħajr ma jirrovinaw is-siġill. Dan ikompli jikkonferma kliem il-Prim Ministru Joseph Muscat li s-serq ta' dawl hija problema ta' natura ferm aktar gravi milli wieħed jaħseb. Fi kliem is-Segretarju Parlamentari Owen Bonnici, il-Gvern qed isus wara l-bimba l-kbira f'dan il-każ. Aktar ma joħorġu ħieli dwar ix-xibka mħabbla tas-serq ta' dawl, aktar jixxejjen l-argument tal-Partit Nazzjonalista li jrid li jittieħdu minnu fih proċeduri kriminali kontra 1000 familja. Minflok il-Gvern appella biex dawn il-familji jmorru għand l-Ene Malta, iħallsu lura dak kollu dovut flimkien ma' penali u jagħtu l-informazzjoni kollha sabiex isir magħruf min huma l-imħuħ wara l-każ. L-anqbuta tkompli tikkomplika ruħha kif il-Ministru Konrad Mizzi żvela li 665 file dwar każijiet ta' serq mill-Ene Malta tħallew ġo kamra mwarba mingħajr ma ttieħdet ebda azzjoni dwarhom. Dawn il-files imorru lura l-2006 u dawk li dwarhom saru l-kalkoli ammontaw għal 2 miljun euro. Jibqa' ammont sostanzjali ta' files dwar kontijiet li lanqas biss ġie stmat kemm jiswew. Il-Partit Nazzjonalista mhux talli ma refax responsabilità politika talli donnu qed jopponi lil vera persuni responsabbli jinqabdu.